Infrastruttura Malta bdiet ix-xogħlijiet fis-seliport tal-Birgu biex b'investiment ta' 9 miljun euro din iż-żona tinbidel fi promenat. Ix-xogħol se jinkludi r-rikostruzzjoni ta' madwar 600 metru ta' mollijiet fiż-żona magħrufa wkoll bħala Toqba. B'kollaborazzjoni mal-Korporazzjoni għal Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, dan l-investiment se jinkludi wkoll it-titjib tal-waterfront tal-Karkara u l-pjazza tal-lokalità fl-istess żona. Is-Sindku tal-Birgu għal kif dan il-proġett ilu ferm mistenni mir-residenti. Proġett li jenna nistennew snin twal. Xa fl-aħħar ħanejtek dal-proġett se jaqqat il-kumplament tal-kottonera. Se jkun ħanejtek iċ-ċirasa fuq il-kejk ta' reġenerazzjoni tal-kottonera ta' tlet il-bliet. Ix-xogħol se jara wkoll żoni għal mixji bankini daw dekorattiv, ġnien pubbliku u żoni tal-pajsaġġ bi fjuri u arbuxelli. Il-Ministru għall-Infrastrutturi imborġ għal kif dan il-proġett se jingħataw aktar spazji miftuħa lill-familji. Meta nitkellmu fuq infrastruttura maħniex nitkellmu biss fuq toroq, imma hemm ukoll infrastruttura marittima illi ma traskurajniex, anzi qed naraw kif l-infrastruttura marittima tkun mhux biss aktar sikura, imma minna wkoll jinħolqu spazji ġodda. Dal-ispazju ġdid se joħloq rotta pedonali għaż-żona ta' Villa Bigi fil-Karkara sal-Marina tal-Birgu, iż-żona tal-Baċin numru 1 ta' Bormla, ix-xatt tal-Isla u t-triq kollha lejn Boiler Wharf taħt il-ġonna tal-Gardjola.